Jekk ma nagħti l-ebda taħrika, inkun qiegħda nissogra li meta nidħol lura x-xogħol ningħata xi transfer jew saħansitra nitkeċċa. Sostni dan gwardjano lokali waqt is-sezzjoni ta' konsultazzjoni dwar ir-riforma tal-infurzar lokali. Gwardjan ieħor preżenti għall li saret nhar is-Sibt stqar li l-pjan propost diġà tħalli l-frott tiegħu għaliex ix-xogħol tal-gwardjani qed jingħata l-preġju mistħoq. Żied jgħid li fl-aħħar il-gwardjani lokali se jkunu verament ta' servizz għall pubbliku. Li tinbidel il-mentalità li l-warden mhux joħroġ fi triq. Dik il-mentalità jtieħdu ċertu ammont ta' tickets. Min ħaqqu jitħarrek, min ma ħaqqux ma jitħarrekx. Għax dan aħna n-nies qed noħdulhom il-flus, m'aħniex intuhom xi ħaġa. Għal din il-laqa mas-segretarju parlamentari Jose Herrera kien hemm preżenti wkoll il-presidenti tar-reġjun tax-Xlokku tan-Nofsinhar. Fost il-proposti mresqa minnhom kien hemm dik li s-sistema m'għandix tiqpa' titħaddem fuq bażi ta' qlieħ, iżda tkun tiffoka aktar fuq l-edukazzjoni. Tal-istess fehma kienu diversi sindki li tkellmu għal din is-sezzjoni. Fost l-oħrajn intqal li l-gwardjani m'għandhomx jibqgħu jkunu moħbija wara xi mina partikolari, iżda viżibbli għall pubbliku sabiex il-preżenza tagħhom isservi bħala deterrent tas-sewwieqa. Fil-waqt li saħqu li l-gwardjani għandhom ikunu aktar prattiċi, kien hemm kunsens l-aspett tal-infurzar lokali m'għandux ikun mittiefes. B'reazzjoni għal dan kollu, s-segretarju parlamentari għall-Kultura u l-Gvern Lokali Jose Herrera qal il-qofol ta' din ir-riforma huma l-gwardjani infushom. Huwa sostna li t-taħrid se jkun ibbażat fuq dak tal-Akkademja tal-Pulizija biex bekk ikattru erf legali fil-waqt li jiżviluppaw ħiliet komunikattivi. Herrera temm jgħid li permezz tal-istess riforma se tinħoloq ġerarkija fis-sistema u għaldaqstant minn sempliċi impjieg dan ix-xogħol se jkun mibdul f'karriera rispettata.